Në akoma al programi hor Zona Sport, programi lumë se ti dominax il-maratuna ta' Malta li saret fit-tmim il-ġimgħa li għaddiet, però ħan nitkellmu wkoll dwar l-Sport Malta Awards, l-għażli sportivi nazzjonali u anki suċċessi oħra li kiseb l-Sport Malti fil-ġimgħat li għaddew. Insegwu però it-titli fil-programm tagħna l-lejla. Il-lejla f'Zona Sport. Issir l-edizzjoni ta' din is-sena tal-maratuna ta' Malta suċċess Malti fil-kategorija femminili. Niltaqgħu ma' Duncan Mikallef u Tiziana Carannante, l-isportiv u l-isportiva ta' sena. Niltaqgħu ma' Anton Kuxkiri, rebbieħ fil-kampjonat individwali Ewropew tal-Pula. U suċċess għall-lottatura Malti Gary Jordimina fl-Ingilterra. Eluf ħadu sem jew segwew l-edizzjoni ta' din is-sena tal-maratuna ta' Malta li saret il-ħadd filgħodu. Edizzjoni li għat minn sena infila rat parteċipazzjoni rekord din id-darba ta' 4400 atleta. It-tluq sar mill-imdina bit-tmim issir għal darbohra ix-xatt ta' Sliema. 900 atleta ħadu sem fil-maratona l-kbira fil-waqt 3400 ħadu sem fin-nofs maratona. Kien hemm żieda qawwija fil-parteċipazzjoni barranija bil-Gran Brittanja jreġgħu jkollha l-akbar numru ta' atleti parteċipanti b'kollox 714. Il-Marokkin Mohamed Hajj rebaħ l-edizzjoni ta' din is-sena. Hajj daħal l-ewwel f'ħin ta' 2:21 minuta u 6 sekondi, 5 minuti l bot mir-rekord tal-maratona li kien waqqaf huwa stess fil-2013. Huwa kien segwit minn Yassin Kaburi u Dimitrius Serjonges rispettivament. Andrew Gregg kien l-ewwel Malti li qasam il-linja finali f'ħin ta' 2:28 minuta u 17 sekonda. Huwa kien l-ukoll l-aħjar ħin personali. Grek kien segwit minn Malti ieħor Jonathan Balzan f'sagħtejn 36 minuta u 8 sekondi. Kontent ħafna b'dan ir-riżultat, il-fatt li rnexxieli għal darba oħra ġajt qiegħda u sena wara sana ngħid ħadd kont tal-aħħar. Feċi orajt ma qdniex nagħmel ħenijiet li kont nagħmel qabel biex tkun realistiku, però kontent bil-prestazzjoni anke l-fatt li issa irnexxielu wkoll sena wara sena fl-ħejx kategorija din l-aħħar waħda tiegħu over 40 irnexxieli nirbaħhom kollha kull sena, dak kien target prinċipali. It-tiġrija ta' dalgħodu l-andament tagħha? It-tiġrija llum kienet ħafna aħjar mis-sena l-oħra, infatti xtaq dejjem nagħmel ħin aħjar mis-sena l-oħra. Il-fatt li tinqata' waħdek waqt ir-rejs ma jkollokx min jippoxxjak dik hija ta' detriment ukoll. L-ewwel ħaf kont naqri iktar fast fit tieni ħaf diddieħla daqsxejn lajja. Mbagħad ikkontrollajt biex nikkontrolla ħalli kolli t-tieni post. Il-Maltija Ġosenna Tard Pulis rebħet il-maratona tan-nisa. Pulis kellha ħin ta' 2:58 minuta u 13 sekonda. Hija kienet segwita minn Maltija oħra Catherine Catcuti fit 3:11 minuta u 44 sekonda fuqt il-Ċeka Jana Ba daħlet it-tielet. Ħadd gost nagħmilha hu. Maraton oħra dejjem meta rabbi l-esperjenza. U dejjem nipprova nifoka biex immur aħjar. L-andament tal-tellieqa kif kienet illum? Kien mhux aħjar mis-sena l-oħra bħala rieħ u hekk għalkemm kienet naqa' xemx, l-aħħar nofs saffet wara naqa' bħala rieħ ħanajt hekk. Imma l-bija mhux ħażin. Tfajt rasi jemmut bqajt niġri. Ir-ringrazzjamenti tiegħek, Jose? Nirringrazzja l-raġel tiegħi, il-coach li dejjem qegħdin hemm warajja. Mul kien jitani support, fit-triq kien ħafna kulħadd jgħid li Jozen, u vera ħadd gost bihom in-nies biex jibdew isemmu lek ismek u nieħu gost u nirringrazzjahom minn hawnhekk. Is-suċċess Malti wkoll fin-nofs maratuna tan-nisa kif Liza Mari Bezzina daħlet l-ewwel f'ħin ta' siegħa 22 minuta u 6 sekondi. Għal Bezzina dan kien ukoll l-aħjar ħin personali. Segwew fl-ordni t-Taljana Sara Carducci u l-Brittannika Anne Mary Watson rispettivament. Ferħana ħafna, għamilġi x-minuti bibi, kont preparata ħafna għal dal-ħin, il-coach għalli li tista' tagħmel personal best u għafdajt fih. Nirringrazzjah minn qalbi l-Ivan Rozhnov ta' training tajab li qiegħed tgħinni. Lisa, r-riżultat tal-lum ikkonferma l-mument pożittiv tiegħek. Ija, bdejt l-ewwel mara, u spiċċajt l-ewwel mara, dit-tieni darba li rbaħta overall, jiġifieri mill-barranin ukoll. Happy ħafna u għax Malta l-ewwel post, happy happy. Konna fuq 3,000 ruħ ġifieri u għamilt l-aħjar ħin ta' ħajti u. Issa mill-lum il-hemm ħan it-trenja għal Small Nations għal San Marino.
5,000 u 10,000 diġa kwalifikajt għal-jom. U kelban bin irrit, ninżeb ġiġ medali. Ir-ringrazzjament, Eliza. Nir-ringrazzja ħafna l-raġel tijaj, li jajn ħafna. Il-lom il-missiri, tal-li dajem joqdu matfall, inna la jkunu huma. Il-coach tijaj Ivan Rožnov, l-sponsors kolla tijaj Urban Jungle, Metal Form, Naju Hamrum, Garmin Malta, MOC, MAA u Smart Malta, u l-gver Malti ta' 2020, u tal-għajnuna kbira li għetitini. Il-Pollak Mikrezko Maċċi jekk rebaħ in-nofs maratona tal-Irġiele, huwa kien segwit mit-Taljani Pasquale Ruttiliano u Luigi Spinali rispettivament. L-ewwel Malti fin-nofs maratona kien Stephen Borce. Tid aktar minn ġimgħa ilu saret l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Sport Malta Awards l-Azzi Sportivi Nazzjonali ħanitkellmu mal-żewġ rebbieħa ewlenin. Ħanibda proprju bl-isportiv tas-sena Duncan Mikallef mill-Drag Racing. Prosit Duncan ta' dan il-suċċess. Kienet taqtija ħarxa ħames finalisti ta' stoffa li kisbu unuri kbar matul is-sena 2016, pero ovvjament rebbieħ wieħed qed ikun hemm u f'dan il-każ kien Duncan Mikallef. Ta' wienet Duncan ħansaqsik x'kien ifisser għalik li terbaħ propju dan l-unur. Apparti li kienet ħolma tfisser ħafna għalija u kif għad dik is-seta stess tfisser ħafna għall-motorsport. Din hija xi ħaġa li tina boost bħala minnu dilettant fil-karozzi u minnu jgħal dan l-sport biex inkomplu namlu kuraġġ u nipprovaw, apparti ninvestu l-ħin tagħna u flusna, nipprovaw nagħtu kuraġġ anke wkoll lill-awtoritajiet biex jinvestu fejna wkoll. Ġifieri inti jattajt li din kienet rebħa mhux biss għalik personali imma għall-motorsport in ġenerali lokali. Żgur, żgur. Għamin jiena ħdimt jien kont rebbieħ f'Settembru li għadda jien personali ħassejt għax wara dak ir-rekord kont isni diġà premjat. Imma mbagħad isni kelli da ċans li nasal sa fejn wasalt u bqajt naħdem flimkien ma' sħabi li kienu qegħdin jissapportjawni għax ridt inġib dan l-unur huwa għall-motorsport mhux għalija kienet very clear ġifieri. Mela semmejta inti tajjeb li nerġgħu nfakru n-nies il-suċċess li ksib matul is-sena 2016 li waslek proprju mal biex terbaħ l-unur bħala l-isportiv tas-sena. Żewġ records fi spazju ta' ġimgħatejn propju lejn tmiem is-sena l-oħra. Santa Pot. Il-messaġġ tiegħi huwa ċar ħafna li qatt m'għandek għalfej taqta' qalbek. Meta tkun tajt qalbek anzi titterġa' tqum u terġa' tqum għall-okkażjoni. Iva wara ħames snin tista' tajt naqla fuq wiċċi u min isegwini jafa xiex naqla fuq wiċċi, ġejt ippremjat darbtejn f'ġimgħatejn. L-ewwel darba fi Sweden f'Awwissu tal-2016 ksirt ir-rekord personali tiegħi, dħalt l-ewwel darba fi 3-second barrier u kont qiegħed pożizzjonat bħala t-tielet l-aqwa sewwieq fast fl-Ewropa. Ġifiera qed ngħidu inti fil-korsa, l-korsa l-iktar importanti għad drag racing. Ġewwa Sweden kienet, mbagħad ġimgħatej wara kont mistieden għall-finali għax ma kienetx intenzjonata li nisuq hemm. U hemmhekk rġajt għamilt rekord tal-Ewropa. Nfakru l-ħin x'kien il-ħin? Kien ta' 3.89 seconds. L-aktar sewwieq veloċi fl-Ewropa. Eżatt. U kienet rekord ta' trakka nfusa wara 50 sena. Għażonhom importanti, forsi l-fatt li drag racing ma jissemmix ħafna fix-xandir ħafna nies jgħidu Duncan Mikallef għalfejn rebaħ. Duncan Mikallef rebaħ għaliex għamel xi ħaġa kbira wkoll fl-isport tiegħu għaliex ovvjament hawnhekk ħafna sportivi minn disċiplini sportivi differenti. Fl-isport tiegħek inti l-aktar sewwieq veloċi fl-Ewropa. Ekku. U apparti minn hekk, meta tara ma' minn qiegħed issuq, dak kull tip ta' sports għandu the highest class. Jekk hu forsi water polo, jekk huwa football. Din il-klassi hija the Premier League ta' drag racing u qed issuq ma' nies li huma anke full-time professional. Dawna l-leħ tagħhom huwa ġej mill-sponsors, they need to run il-team, il-kampjonat u li jifdal ovvjament u li jħtaħħom. Imma ta' t-tġri ma' daw n-nies inti li huwa l-full-time job u jena x-xol tiegħi ħafna nies jafu x'inhu huwa. U mbagħad irid nintellaq ma' daw n-nies hija xi ħaġa fenomenali.
Duncan, għin nsewi sta din is-sena li kienet waħda memorabli għal din is-sena, Duncan, x'nistennew? Din is-sena ħnoħroġ iktar aggressiv, ovvjament, għax ħajkolli żewġ test event u ħanibda minn Malta ix-xahar id-dieħel between the 17 u 19 March ġewwa ħalfar. L-owner tal-karozza li nsuq barra bat waħda mill-karozzi tiegħu għaw Malta, specifikament one għax ħaggrazzja ma' Malta, two għax għandna trek tajba, three għax aħna tajbin ħafna f'dak l-isport ukoll nistgħu ngħidulhom. Mhux l-ewwel test ħajkun hawn Malta, mbagħad nitilgħu l-Ingilterra fl-Easter, fejn hemmhekk nagħmlu t-test uffiċjali għax minn hemm ħajjibda l-kampjonat, u ovvjament mbagħad għandek kampjonat sħiħ li jikkonsisti f'sit events. Tnejn minnhom ġewwa l-Ingilterra, tnejn minnhom ġewwa l-Iżvezja, waħda Hockenheim, il-Ġermanja u l-oħra Finland. Mbagħad hopefully forsi fl-aħħar nerġgħu nispiċċaw hawn Malta. Ħankomplu nitkellmu dwar l-Sport Malta Awards, l-għażliet sportivi nazzjonali għandi s-saħdejja lil-Tizzjana Karanente, l-Sportiva tas-sena 2016, l-ewwel prosi Tizzjana għal dan il-suċċess, suċċess meritat ukoll wara dak li għamilt fil-xhur li għaddew l-ewwel, x'kien ifisser għalik dan l-unur? Ifisser ħafna, għax hekk wara li ksib dak is-suċċess kollu li rikonoxxut, ovvjament jiswa iktar. Kont qed tistennija? Wara li rbaħt il-gowl li huwa kont qed nistennija. Però kellek taqtija ħarxa, kien hemm ħames finalisti mhu speċjali wkoll su li kienet qed tiddomina wkoll dal-aħħar snin, ma kienx daqshekk faċli. Eżatt. Bdejt tajjeb fil-voti mbagħad meta ġejt viċin mat-tieni post għal dejt ninkwieta naqra ma mbagħad alright. Jiġifieri u suwa bela repeta diversi drabi, jiġifieri ma kont konfidenti. Ejn nitkellmu wara dwar din is-sena li kienet sena memorabbli għalik u sena memorabbli wkoll għal bowling lokali. Ovvjament tispikka l-midalja tad-deb l-ewwel darba qed mirbuħa fil-lok tal-Commonwealth u x'hekk. Eżatt. Meta rbaħta laqas fejt nemmen irbaħta. Kont sodisfatta ħafna, kont ferħana wara dak it-training kollu li tirbaħ id-deb, ovvjament huwa tajjeb ħafna. Kelli medalja oħra fid-doubles ma' suwa bela tal-silver u ġejt it-tielet fl-events. Mbagħad kelli tournament ieħor Bologna fejn ħadna medalja fid-doubles ukoll bronze. Jiġifieri suċċess wara suċċess proprju fis-sena 2016 mhux għalik personali imma għall-isport Malti u hekk u x'hekk. Tizzjana, nitkellmu daqsxejn fuqek. L-ewwel kemm ilek tippratika il-bowling u x'kien waslek proprju biex tibda dan l-isport? Jien ngħid nilgħab 22 sena dejt ta' 7 snin. Dejt nilgħab kont imur kun nhar ta' sibt. Mbagħad ġiet waħda mara fuqi biex tgħidli nibda nitrenja u minn hemm dejt skola sport. Mbagħad dejt coaching u bajtila. U kif diġà semmejt il-bowling lokali livell huwa wieħed għoli, ma kienx daqshekk faċli għalik li nistgħu ngħidu telep ukoll l-sfida ta' players kbar, mhu speċjali f'dik tan-nisa ġa semmejna li suwa bela li ddomina dawn l-aħħar 20 sena mhux hekk. Eżatti. Jina dejjem nifoka fuq il-logħba tiegħi, nitrenja ħafna, ġifieri kemm jista' jkun nibqa' ffukata u nipprova ma nagħtix kas l-iskors tal-oħrajn. Ovvjament hemm parteċipanti oħra bħal suwa bela, hemm Sara Xwieret, ġifieri l-kompetizzjoni dejjem tkun hemm. Però dejjem irnexxieli nipprova nibqa' hemm fil-logħba. Forsi għal minn qed issegwina jien nħobb insaqsiha ħafna din il-mistoqsija, x'hemm wara li tkun qed tikkompeti il-bowling, ovvjament mhux biss il-kompetizzjonijiet imma hemm ukoll it-taħriġ. Kemm il-darba titħarreġ matul il-ġimgħa? Kważi kuljum, it-tnejn ikoll immur training jiena, l-erba' jkolli training mal-coaches u l-ġimgħa wkoll, il-ħamis ikollna league u meta jibda d-doubles league jkollna tlieta wkoll. Interessanti forsi nkunu nafu x'tip ta' taħriġ hemm għall-bowling imma x'kif ikun it-taħriġ? Ifimni, għall-bowling għandek bżonn training fuq il-lanes biex tkun taf iktar il-lane conditions u kif jintlabu, mental training u physical training ukoll għax l-iktar li għandek bżonn tkun mental training biex tibqa' hemm u ma tintilifx u physical training biex tkun b'saħħtek għall-logħob peress li jkollna tournaments twal ħafna.
ġili nilabon ka ħamesijat. Sammejt inti il-preparazzjoni mentali, forsi aħna l-Maltin imbatu daqsxejn minna meta niġu biex nikkompetu barra. Eżattu. Nitkellmu dwar il-futur, issa Tizzjana, tkellimna dwar din is-sena memorabbli għalik li ovvjament spiċċat ukoll bir-rebħ ta' l-unur tal-isportiva tas-sena. Għal din is-sena x'tistennew minna ħadd tiegħek u rigward il-bowling ukoll Malti u anke fl-isfera internazzjonali. Nisperaw li jirna xi nerġa' nikseb suċċess kbir, għandna diversi tournaments dis-sena, għandna il-Masters. Molt open, għanna qualifications tal World Cup, għanna nationals, ġifieri għanna naqra mhux ħażin bħala tournaments. Nisperaw li għalmenu jiena xi nikkwalifika xi ħaġa minnhom u li nibqa' tajjeb fl-average tiegħi fil-league. Lura għall-unur tal-isportiva tas-sena, forsi r-ringrazzjamenti tiegħek għal min imorru? Naqra ħafna nies għall-familja tiegħi, il-ħbieb, il-coaches, il-Malta Tempin Bowling Association. Il-kun minnejni, għax bis-saħħa tagħhom irna xieli nikseb dan is-suċċess kbir. Fil-bidu ta' frar fi Blackpool, Ingilterra, sar il-Kampjonat Ewropew, il-European 8-Ball Pool Championship. Għandi ħdejja lill-champion tal-kategorija individwali, Anton Kuxkiri, ma Anton ħanitkellem dwar dan is-suċċess, dwar din l-esperjenza li ma kienx l-ewwel waħda f'kompetizzjonijiet simili. Qabel xejn Anton spjegana ftit din il-kategorija li inti erbaħt il-fażijiet differenti sakemm imbagħad wasalt sal-finali li spiċċajt biex erbaħta. Dak kien tournament kien hemm 312 player minn madwar l-Ewropa kollha. Biex erbaħt il-finali erbaħdeċi tmillobiet kollox. Bdejt ma' żewġ Franċiżi fil-bidu l-ewwel round u t-tieni round. Xin lab l-ewwel logħba. Dejt inħossni jgħet naqa konfidenti. Għedtek nipa nela bekk, jgħet tandi ġan stajjeb. Urbaħt t-tini l-obba ma' Franċis u koll. Urbaħt ċi 7-2, 7-3. Mbaġġet ma' player skoċċis, Franċis, ma' player skoċċis, Martin McIntosh. U kienet t-tidelli ħat kull l-obba tajba. U għarna xirin nirbaħ l-u 6-4. Minnem xirna dejt dak il-round, dejt inħossni konfidenti, jgħet d-darba, jgħet inħossni l-nista nasel. Insomma, mbagħad ġejt bħajta rbaħċi ġiex logħbiet oħra u niftakar l-astejt ġejt ma' Ron Davis, player Ingliż under 23 professional u ġifieri dis-sena kien mat-tim nazzjonali wkoll tal-kbar. U jien naħseb li ħadkun iktar klos, imma kif żvolġiet il-logħba għandna xi nirbaħlu 7-4. Wara mbagħad ġejt semifinal ma' Sean Sharkey, player ieħor Irlandiż tajjeb ħafna. U ħassejtni konfidenti li nista' nirbaħlu għax sentejni lu kont ġarok miegħu kont irbaħlu 7-5. Qedtek nibqa' nilab kif jien, qed għandi ċans tajjeb miegħu. U rna xieli nirbaħlu wkoll. U wasalt għall-finali mbagħad ġejt ma' Callum Singleton, player Ingliż ta' 23, player tajjeb promettenti ħafna. U fil-bidu konna għandha kemm nitilfu il-final ta' timijiet. Nofsija qabellet forsi jara netlef xina għal-konċentrazzjoni għek, imma kont kalm ħafna. U bdejt vantax terba b'wieħed minn fuq miegħu, bdejt molli boċċa mal ftuħ, beda l-logħba beda ġej orrajt inaqa tiegħu lilu ma bdiex mollu. Missu fit-tieni fażi tal-partita nbidel ix-xogħol, lilu ma bdiex molli boċċa u beda jagħmilhom li hekk u ġejna sa 5-5 minn erba' wieħed minn fuq. Mbagħad ġejt anke 6-5 minn taħt, ġibtu 6-6. Mbagħad reġa' rebaħ li ieħor ġejna 7-6 u kien jaqsu wieħed inqosni tnej. Fetaħu insomma u mar telfa u rna xieli nagħmelhomlu. Għalaqtlu frame kien tajjeb ħafna u mlieni bil-koraġġ. Ġejna l-aħħar wieħed niftakar ftaħt jien, ġibthom fjura l-boċċi u ma marditlix waħda. Nfajt fuq is-siġġa u qed saw kelli nasal. Qed forsi l-bambina rebaħ jeli għax ġew fjura l-boċċi. U ġifu għas-sewda, għamil s-saba ġifiri ġifu għas-sewda, ma kienieċ ħafifa, feġa. U falli ħabata ma l-punta, u għamil s-sabata għara u s-sewda. Tajjeb, fosit. Nafu l-loba tal-pool kemm hija loba ta' konċentrazzjoni, għattin stess nofsija qabel kontu għadkom kemm tliftu l-finali ta' timijiet. Kif jirnexxilek ti prepara għal-finali għall-lob importanti bħal dan psikoloġikament? Ifem, tittoqgħod kalm minn kollu. Għax hekk ħadd itlef il-konċentrazzjoni ma' daw in-nies, il-baħar ħadd mur żgur. Ma mbagħad inti tkun minnek ukoll.
l-esperjenza l-għala fuq 20 sena, kam ħaddum telab, dejjem titgħallem, qatt minn titgħajjeb biżejjed, dejjem titgħallem. Jiena dik il-mottu tiegħi tkun kalm, waqt tkun kalm tibda taħseb tajjeb u konċentrazzjoni. U aħna rridu ngħidu li fil-logħba tal-pool dejjem inkunu fost il-protagonista f'dan il-kompetizzjonijiet u inti wkoll. Kemm il-darba kellek riżultati u suċċessi kbar. Aħna jien kemmili nilgħab il-logħba tal-pool mal-Malta Pool Association. Dejjem ġibna riżultati prestiġjużi. Minn naħa tat-timijiet fil-kampjonat Ewropej tlajna 6 darbiet final. Irbaħna 3 darbiet u tlifnija 3 darbiet u nul kbira għalija dak għax jiena kont fl-istess 6 timijiet li tlajna 6 darbiet final. Fil-kamp individwali dejjem morna tajjeb l-istess ukoll. Jiena fil-2013 kont ħadd il-Masters. Fil-2012 tlejtin għat-tard kien ħal European Champion ukoll. U tis-sena ġittieħi ukoll. Jien ħaġa ngħid jiġifieri. Jekk iżżomm saħajk mal-art u tieħu l-isports bid-disċiplina u tkun kalm u konċentrat waqt il-logħba nista' nirbħu nilagħbu ma' kulħadd aħna il-Malti. Minkejja li pajjiż żgħir u livell għoli wkoll. Livell għoli kbir. Dejjem tellajna sa Malta fil-qoċċata aħna mal-ewwel tliet pajjiżi tal-Ewropa u tad-dinja. Se nkomplu nitkellmu dwar il-Kampjonat Ewropew tal-Pool għandi jissamjer il-Vince De Giorgio, Segretarju Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Pool, miegħu ħa nitkellem in ġenerali issa dwar il-kontinġent Malti li ħasem f'dawn il-kampjonati. Vince, rajna suċċess diġà ta' Anton Kuxkiri fil-kategorija individwali, però in ġenerali il-kontinġent Malti wkoll kien protagonista f'kategoriji oħra b'mod speċjali dik tat-timijiet kif semma diġà Anton wassu sal-finali tilfuha spiċċaw bħala runners-up. Iva, nistgħu ngħidu li daw il-kampjonati kienu kampjonati pożittivi ħafna fej kif għedna Anton rebaħ il-kampjonat individwali Ewropej. Kienna t-tim tal-irġiel li wasalna sal-finali u konna veru sfortunati illi marbaħniex il-finali u koll konna close ħafna li nerbħu l-tim nazzjonali Ingliż, però ix-xorti ma tatmix. Kienna wkoll it-tim tal-over 50s illi rnexxru jasal sas-semifinali u konna biss boċċa waħda sewda. Bot illi nerbħu l-logħba, tlifna 5-4 sa jnerbaħniha aħna wkoll u konna nkunu f'finali oħra. Kenna wkoll it-tim tal-Under 23, però li konna qegħdin niddefendu titlu tal-Kampjonat Ewropej mirbuħ f'dawn l-aħħar sentejn wara xulxin, però sfortunatament din is-sena ma kenniex prestazzjoni daqstan tajba. Barra minn dan ukoll kenna li Raymond Caruana wkoll illi barra li wasal fis-semifinali tal-Kampjonat Individwali tal-kategorija over 50s u koll rebaħ l-unur tal-player of the tournament tal-istess kategorija. Naf li dawn il-kampjonati dejjem inkunu protagonisti anki f'suċċessi, naf ukoll li aħbar tajba hija li Malta ħad tkun qed tospita wkoll il-kampjonati issa fil-futur. Iva, bla dubju xejn din hija aħbar sensazzjonali li Malta għal darba oħra ġiet awarded li torganizza dawn il-kampjonati. Din se tkun is-seba' darba li Malta ġie fdata biex torganizza kampjonati ta' dawn il-prestiġju, kampjonati li huma l-akbar avveniment fil-kategorija tal-pool ġewwa l-Ewropa. Ser isiru fi frar tas-sena d-dieħla u l-assoċjazzjoni bħal dejjem tipparteċipa bl-aktar timijiet possibbli f'kull kategorija li tkun qiegħda tintlab f'dawn il-kampjonat. Jiġri s-sena d-dieħla jkollkom preparazzjoni doppja kemm bħala kompetizzjoni kif ukoll mill-lat organizzattiv. Iva, eżatt, ħajkun staġun impenjattiv ħafna barra diversi kompetizzjoni li jsiru lokalment ukoll nkunu din nippreparaw ukoll attivitijiet oħra biex ikunu jistgħu jintażlu dawn it-timijiet kollha numru kbir ta' players li se jipparteċipaw f'dawn il-kampjonati. Għandi ħdejja lill-lottatur Żagħżugħ Gerry Jordi Mina li feta Żagħżugħ diġà qed jagħmel isem mhux biss il dan l-isport manki lil pajjiżna. Merħba għal darba oħra Gerry fil-programm tagħna Żona Sport. Gerry għadu frisk propju ftit tal-ġaniet ilu fl-Ingilterra ħasem fil-kampjonat Ingliż tal-lotta u nexxilu wkoll jikseb riżultat prestiġjuż. Nitkellmu qabel xejn Gerry dwar dan din l-esperjenza pożittiva li kellek fl-Ingilterra. Sfegħanna ftit esattament dawn il-kampjonati u anki l-kompetizzjoni tiegħek. Bħalissa l-Ingilterra qed jagħmlu serja ta' kampjonati hemm tlieta li għalihom huma qualifiers għas-sena d-dieħla għall-Commonwealth Games. Jiġifieri qed ikunu competitions ta' livell għoli ħafna għaliex l-Ingliżi bejniethom qed jiġġieldu għal post fl-iskwadra nazzjonali tal-Ingilterra. Huma jistidnuna bħala t-tim nazzjonali ta' Malta biex imorru f'dawn it-tournaments u li tmur hemm u ġġib riżultat tajjeb tfisser ħafna u tkun qed tintaqa' ma' ħafna wrestlers ta' livell għoli. Fil-fatt il-wrestler li ġiet fil-finali miegħu
George Rem huwa wrestler imsemmi ħafna fl-Ewropa, ġifieri s-sena l-oħra rebaħ medalja tal-bronz fil-European Championships li għalihom kienet xi ħaġa kbira. Huwa wrestler li huwa kwotat li jirbaħ medalja wkoll fil-Commonwealth Games u da fit-turnament għax da ġa sar turnament wieħed minn dawn il-British u l-English Championships. Ħadd jiġifieri ma rnexxilu joħodlu ebda punti, literalment kaxkar il kulħadda, u li ġejt finali miegħu u rnexxieli ntieħed ġlieda. Żammejt finali close, ħatlu l-punti, saħan sitra kważi żammejtu pjendu wkoll. Hija sinjal tajjeb għalija. Fatt inti spiċċajt runner-up tal-kategorija tiegħek, midalja tal-fidda, però ovvjament qabel din il-finali wkoll kellek ir-rebħ biex wasalt sal-finali. Kelli l-ewwel kumbattiment kien kumbattiment ibes ħafna, bdejt minn taħt, kont 6 punti minn taħt fl-ewwel round, imma kont determinat li nerbaħ, ridt li nispiċċa fil-final u ridt. Kont ili determinat biex niġġieled ma' dan l-atleta li ġejt kontriħ fil-finali, allura ridt li ġitt qabel nerbaħhom ta' bil-fors. Ħrixt fit-tieni round ġifieri attakk wara lieħor, sakemm ġittu 6 b'6 u wasalt biex ippinjajtu. It-tieni ġlida kienet ġlida jibsa' wkoll li xiġġieled kontra lottatur ta' esperjenza li mar fil-Commonwealth Games ta' Glasgow. Jiġifieri għandu ħafna esperjenza, kelli noqgħod daqsxejn attent għax huwa lottatur perikolus ukoll minħa difensiva tiegħu. Imma rnexxieli wkoll nirbaħlu fl-aħħar naqra. Tajb insemmu li kien hemm ukoll David Gallia miegħek din il-kompetizzjoni illi jekk minn sejżbar spiċċa fil-ħames post. Fil-ħames post. Overo tal-kategorija tiegħu, ovvjament kontu taħt is-supervizjoni tal-coach ta' esperjenza Jasmine Jordi Majna. Gerry, din nistgħu ngħidu kienet l-aħħar minn sensiera ta' riżultati pożittivi kellek sena 2016 xi kienet waħda pożittiva wara kollox. Kelli l-2016 kienet waħda mill-aqwa snin tiegħi fil-fatt kellna. Fi żmien fejn kelli A-levels kien hemm turnament il-Kanada u vera ma xtaqx nitilfu għax kien turnament tajjeb ħafna u rnexxieli nibbilanċja bejn l-eżamijiet u training u tlajt u mhux tal ġib riżultat tajjeb tal-li anke kien hemm coach minn Università fil-Kanada li avviċinani u offri li wkoll scholarship biex immur nittranja u nistudja ġewwa. Semmejt inti kemm kien mument diffiċli biex tibbilanċja bejn studju li huwa naħseb l-iktar parti importanti ta' żagħżugħ u ovvjament kompetizzjonijiet ta' dal-livell. Huwa diffiċli ħafna, speċjalment bħalissa jien qed l-università u biex tlaħħaq mat-timetables li dejjem jinbidlu tal-università li ma jkunux dejjem ideali għall-istudent. U ma' training hija diffiċli ħafna tittamel ħafna sagrifiċċji. Fl-istess ħin fejn kont qiegħed tikkompeti fl-Ingilterra kien hemm il-finali tal-isportivi nazzjonali għal żewġ voti biss ma rnexxielekx tirbaħ l-unur bħala żagħżugħ tas-sena. Jiena ninsab disappuntat ħafna għax għat-tielet sena ġejt it-tieni. Kienet l-aħħar darba li kellek ċans biex tqalli l-kategorija. Hija kienet l-aħħar. Forsi nawguralek is-samba tal-kategorija l-aktar importanti l-isportiv tas-sena. Sportiv. Għal-aktar qudiem. Il-futur tiegħek Gerry issa mela għaddit sena memorabbli din is-sena 2017 għadha fil-bidu tagħha x'hemm imħej min-naħa tiegħek. Din is-sena s'issa bdejnija tajjeb għax qabel l-English Championships morna wkoll il-Welsh Open u rebaħt medalja tad-DPM ukoll jiġifieri issa għax-xahar ta' Marzu m'għandi xejn pjanat, training jiebes għax imbagħad f'April għandi training camp flimkien ma' competition ġewwa Spanja li hija competition ħad tkun jibsa ħafna xi jorganizzata mill-United World Wrestling li hija l-Federazzjoni Internazzjonali tal-lotta. U mbagħad ix-xahar ta' wara Mejju għandi competition oħra organizzata bil-United World Wrestling ġewwa Sardinja. Huma ġiex competition sibsin u issa nkun qed nippreparar għalihom. Tajjeb Gerry, nawguralek għal dawn il-kompetizzjoni li ġejjin, nawguralek ukoll issa għas snin li ġejjin tinsab miexi fit-triq it-tajba. Thank you. U b'dak is-servizz nalaqgħu hekk dan il-programm Zona Sport b'ħassoltu ringrazzjamenti lil Jonathan Farrugia, lil Salvu Borċa għall-filmati u anke lil Jeremy Gerada li joħosib ta' kull ġimgħa il-muntaġġ ta' dan il-programm. Ringrazzja wkoll lilkom tal-attenzjoni l-appuntament huwa bħal-lum ġimgħa fis-sess ħin. Min-naħa tiegħi, tinsabilkom.